Il-Professur Andrew Azzopardi kiteb mod estensiv fuq is-sitwazzjoni mwergħa li jinsab fiha l-Partit Nazzjonalista. F'artiklu fuq il-Malta Independent, il-Professur Azzopardi kiteb dwar il-ġlied u l-qasmiet fil-Partit ta' Bernard Grech. Fi kliem ċar daqs il-kristall, Azzopardi kiteb li l-Partit Nazzjonalista għadu mhux kapaċi li jkun elett mill-poplu u jinsab riqiet. Azzopardi appella lit-tmexxija Nazzjonalista biex twaqqaf il-ġlied intern. Hawnhekk issemma għalfejn il-Kap kellu jidħol f'diskussjoni frivola fuq il-kwistjoni tal-flokkijiet li n-nies ta' Delia libsu fuq il-Fosos l-Indipendenza. Xemm ħażin li n-nies jilbsu xi flok ta' kandidat, staqsa Azzopardi li kkummenta kif il-Kap Bernard Grech iktar moħħu biex jikkummenta fuq hekk milli fuq l-affarijiet li jgħoddu għall-pajjiż. Dan kien tqal b'referenza li Bernard Grech mar quddiem il-ġurnalisti jikkundanna lil Delia u jgħidlu li l-mossa ta' show of force fuq il-Fosos kienet inaċċettabbli. Min-naħa l-oħra l-Professur Azzopardi li jikkummenta fuq il-ġrajiet kurrenti b'temi politiċi innota li lanqas hemm dixxilpina interna u lanqas strateġija li ġġib in-nies flimkien. Kulħadd tar-rasu, saħaq il-Professur Azzopardi. Azzopardi żied jgħid li fil-Partit Nazzjonalista hemm ġlied ta' min jiġbed l-aktar leħ bejn l-istrutturi interni fil-partit kontra l-kitbiet fuq Facebook mill-kandidati l-aktar b'saħħithom u stabbiliti. Lejn tmiem l-artiklu, il-Professur Azzopardi nnota li l-Kap Bernard Grech ma jispirax u s-saħħa tiegħu fil-Partit Nazzjonalista telqet.